x'tagħmel minn din in-narrattiva ġieli speċjali rajthom jigriljaw il-politiċi u l-politiku jdur jekk tiġi l-opportunità lilek ma tiżviluppax. Għandhom raġun jitkellmu hekk, però għalija mhix risposta, mela ħa nispjegalek għaliex għax għandna il-kunċett tal-ippjanar u speċjalment il-kunċett tal-permess tal-ippjanar jippresopponi illi id-dritt tal-iżvilupp ħaditu mill-individu għal-komunità. Il-komunità espressa to the government. Fl-Ingilterra, ġana nikkupjaw il-modell Ingliż, dan ġrat jisu fin-1950s, ta' mhux ilu ħafna, kienu jitkellmu fuq in-nazzjonalizzazzjoni tad-dritt tal-iżvilupp. Jiġifieri min wiedem li għandu biċċart li għandu dritt jiżviluppa, sar id-dritt tal-komunità li tgħidlek isma' le, hu ir-regoli u Malta napplikawhom. Mela hekk hemm xi ħadd li huwa biex ngħidlek sfortunatament wired biċċa art li hija ODZ. Uħuħ wired biċċa art li hija għall-iżvilupp. X'ngħidu? Ngħidu mhux fair, ma dak allura. Għana il-kunċett il-gvern fisam il-komunità jippjana u jirregola fejn tista' tibni fejn ma tistax, fejn tista' tibni hekk fejn ma tistax. Ġan użawh, jiġifieri ma nistax niqgħu ngħid għax inti kieku hekk trid hija vera forsi jiena wkoll ngħidlek issa tieli qed nagħmel il-flus. Imma l-komunità x'għandha bżonn? Il-gvern m'għandux jirrispondi għall-individu, il-bżonn għandu jirrispondi għall-komunità. Jiġifieri tajjeb għall-komunità, ekku tajjeb iva. Naħseb jien għandi il-proklività tiegħi huma pjuttost liberali, tipo il-ħelsin nħobbu allura is-suq ħieles ġeneralment jiena għandi tendenza illi nippreferi li iktar ma jkun ħieles is-suq iktar aħjar. Però mbagħad hemm ċertu postijiet fejn tant hemm il-mistoqsija tal-ġid komuni, tant hemm l-idea ta' tragedy of the commons li tista' sseħħ minna, tant għandek il-problema li isma' hija biex inti taqbad is-sit tiegħek u minn dar waħda tagħmilha domiċilju għal 5 familji, l-istress li qed toħloq fuq l-infrastruttura u jekk nagħmluha kollha tantu kbir illi fil-verità inti qed issir senjur imma tfaqqar lilna. Issa, meta dik id-dinamika tiġri, mela naħseb hemmhekk l-istat għandu jkollu il-jett, jew mhux il-jett, ma ir-responsabbiltà li jipproteġi n-negative rights tiegħi għax inti biex inti sirt senjur sraqtni minn infrastruttura tajba, straqtni mid-dawl, straqtni mill-kwalità tal-ħajja, eċetera, eċetera. Jiġifieri dik il-mitigazzjoni anke minn għandi li jiena suq ħieles, jiġifieri huwa xi ħaġa li niddejjaq meta l-istat jibda jmissu, meta niġu għal affarijiet bħal dawn li huma tant pervażivi, ma jistax ikollok mod ieħor ħlief li jkollok stat b'intelligenza u bħafna foresight, mhux kif nagħmlu aħna cycles ta' 5 snin wara 5 snin, jgħid isma' din iż-żona ħaniżviluppaha b'tali mod. Mhux hekk mela f'daqqa waħda Malta kollha għandna bżonn li niżviluppawha iktar. L-imtib ta' studju ħajwaslek għal dik il-konklużjoni. Jekk inti għandek triq fejn għandek predominanti 3 solari u tiġi biex tapplika, għandek espettattiva leġittima illi tajt għandhom ituni permess għal 3 solari. Jew hekk il-pjan lokali jgħid isma' hawnhekk jaqgħu toqgħod l-appartamenti, hija aspettattiva leġittima illi ituk permess għall-appartamenti. Ċertament mhuwiex dritt u hekk inbidel il-pjan lokali mem lebda lok ta' kompens u dan la volja il-gvern innegaħ u għal mhux vera tal-aħħar għamel tibdiliet fil-pjan lokali u ma kien hemm lebda diskors. X'innega? Għal-verja ħafna diskors, ħafna narrattiva tal-politiċi kienet illi ma tistax neħħilhom id-dritt in-nies. Legitimate expectation f'daqqa waħda sar id-dritt. Imma legitimate expectation hija limitata bil-kliem commitment. Biex nissemplifikaw, Ġifieri għandi dritt nistenna li tuni permess. U jekk, ma għax inti. ċorta mhuwiex dritt, Għax daħalt il-kumpens fl-istorja. Li jekk qed nifhmek sewwa li jekk jiena għandi plot u f'daqqa waħda inti qed tgħid li dal-plot ma tniex nista' nibni 5 solari ma 3. Mela jiena jekk naħseb li dak huwa dritt tiegħi u l-gvern fundamentalment qiegħed jimponiru fuq id-dritt tiegħi, ma jistandur fuq il-gvern ngħidu ma kumpensani ta' dawk iż-żewġ solari. Imma fil-verità, jiena minn kelli għandi dak il-plot u bħalissa possibilment nista' jinħorġ li permess ta' 5 solari,
imma mbagħad minħabba tibdila fil-policy ikun ta' 3, jimmandi jebda dritt tal-ebda kumpens. Le, m'hemmx. Ma nafx jekk taf, xax naf li issa ħanitlu forsi fisqaqin li huma legali, imma jekk ikun ħareġ il-permess, mbagħad inbidel il-policy. Jekk ikun ħareġ imbagħad ikun hemm dritti tal-kumpens. Mbagħad ikun hemm dritti tal-kumpens. La darba. Għalhekk għadlek tituża l-clear commitment. Jiġifieri hekk għandek permess fidejk. Jew hemmhekk hekk inti tibdel dak li jgħid il-pjan lokali, jew nkella l-permess qiegħed fidejk u tibdlu. Hemmhekk ikun hemm lok għal kumpens. F'dak il-punt ikun hemm il-lokal kumpens. Mela, Prime Minister Robert Abela last year argued that doing so would be a great injustice. Doing so, what's the so? Adjustments to local plans. Massive adjustments to local plans. Saying that the government can't revoke people's property rights. Imma ti menxa fejta minnhom retroactive. Ma jizistux, imma John. Menxa fejta minnhom retroactive. Dan l-artiklu huwa fact check fuq dak li għal Prim Ministru u l-fact check skont il-Times of Malta ħareġ li huwa fil-fatt fals. Għax ma jeżistix dan id-dritt. Ma jizistux il-property rights, mux vera. Property right, ekk għandek il-permess fidejk. Għandek dritt tesegwi dak il-permess. Mela, tlaqna?